Botta u risposta ser jiġi mwassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker, Kicks Boutique Gym u The Barber Room. Antonella Balesel milkom jilqakom għal-raba episodju mis-sensiela Botta u risposta fejn lejla sejn niddiskutu il-polots tal-UEFA Champions League li għadhom kemm ittellaw ftit tal-ħin ilu. U għal dan il-lejla miegħi fuq il-panel għandna l-opinjonista u partitarju ta' Bayern Munich Konrad Sultana u l-partitarju ta' Barcellona Miguel Bonello li diġà nista' nixtieq nirringrazzjahom tal-li oġobhom jattendu għall-programm tal-lejla. Nfakkarkom li kull min jixtieq jgħaddi xi intervent, xi kumment, saqsi xi domanda lil mistednin l għandna l-lejla, jew ikompli mad-diskussjoni li ser ikollna għaddejja u wieħed jista' jagħmel dan billi jgħid tiegħu appuntu fuq sezzjoni li għandna miftuħa għal-kummenti, għal-daqstant inħeġġukom x'anki intom ittuna l-opinjoni tagħkom fuq x'derilkom mill-gruppi tal-UEFA Champions League illi ittellaw ftit tal-ħin ilu ġewwa Istanbul. Biss qabel xejn ukoll illum, anzi bħalissa m'għaddejjin ukoll kienna wkoll xi logħbi tal-UEFA Europa Conference League li hemm bħalissa għaddejjin intukom ftit aġġornamenti ukoll mejjunin mill-grafiċi tagħna. 20 xejn Fiorentina xejn, il-Fiorentina jgħaddu għall-gruppi bl-iskor ta' 2-1. West Ham United jirbħu ġewwa d-Danimarka 3-0. Scamacca jiftaħ l-iskor fit-22 minuta għal Hammers, Benrahma u Souček jiskurjaw iż-żewġ gols l-oħra tim ta' David Moyes biex bekk l-Ingliżi jgħaddu 6-1 tal-gruppi. Ħin il-mistrieħ fil-partita li hemm għaddejja bħalissa fl-Istadju Nazzjonali f'Taqali bejn il-Hamrun Spartans u il-Partizan Belgrad. L-iskor bħalissa huwa dak ta' 1-1. Pirsa jiftaħ l-iskor għal Hamrun Spartans u Gomez iġib l-idrom 7 minuti wara għat-tim Serb li bħalissa hekk qed igawdi vantaġġ ta' skor globali ta' 5-2. Biss issa ukoll nibdew id-dibattitu tagħna llejla u tajb illi wkoll naraw ftit il-gruppi kif ġew qabel ma nibdew nitkellmu naqra mal-mistednin tagħna llejla. U nibdew għal daqstant billi naraw x'għandna fl-ewwel 4 gruppi. Grupp A għandna l-Champions tal-Olanda, Ajax, il-Vice Champions tal-Europa, Liverpool FC, Napoli u Rangers. Fil-grupp B għandna mbagħad il-Champions tal-Portugal, il-Porto, l-Atletico Madrid, għandna kellna wkoll ripetizzjoni tal-finali tal-1987 bejn il-Portugiżi u l-Ispanjoli, Bayer Leverkusen u Club Brugge. Grupp C li fih għandna diversi rebbieħa ta' din il-kompetizzjoni. Il-Champions tal-Ġermanja, Bayern Munich, Barcellona, Inter u Viktoria Pilsen ta' Repubblika Ċeka. Grupp ibes hemmhekk għat-tim ta' Simon Inzaghi, ma insomma sa fuq hekk nitkellmu żjed il-qudiem. Fi-grupp D mbagħad għandna l-Eintracht Frankfurt, għandna l-Tottenham Hotspurs, Sporting Lisbona u Olympique Marseille. Eintracht Frankfurt illi wkoll rebħu il-UEFA Europa League is-sena illi għaddiet l-istaġun li għadda. Inkomplu grupp E għandna l-Champions tal-Italja Milan, għandna il-Chelsea, għandna il-Red Bull Salzburg u għandna d-Dinamo Zagabria tal-Kroazja. Fil-waqt li fil-grupp F għandna Champions tal-Europa, Real Madrid, Leipzig tal-Ġermanja, Shakhtar Donetsk tal-Ukrajna u il-Glasgow Celtic tal-Iskozja.
Fi grupp G mbagħad għandna iċ-Champions tal-Ingilterra, Manchester City, għandna il-Sevilla ta' Spanja, Borussia Dortmund u Copenhagen. Grupp H mbagħad għandna ċ-Champions ta' Franza, il-Paris Saint-Germain, il-Juventus, il-Benfica u il-tim Iżraelit tal-Maccabi Haifa. Għandna diversi gruppi interessanti wkoll, biss nibda billi wkoll niftaħ il-mikrofonu lill-mistidna tagħna. L-ewwel qed insellmilkom u nirringrazzjakom tal-li llejla qed tingħaqdu magħna. Qabel ma nibdew nidħlu fid-dettall fil-gruppi, xtaqt li forsi ttuna naqra ħarsa ġenerali fuq ħanejdu hekk. X'darilkom minn dawn il-polots fuq lat ġenerali għalissa, u mbagħad se nibdew niddiskutu l-gruppi wieħed fiktar dettall. Tibda int Konrad? Nsellimlek, nsellim il-Miguel u dawk li tiseguna. Naħseb jien ikolli ngħid li l-gruppi kollu huma bilanċati, li hemm dik in-naqra dubju minn ħajkunu t-tnej li jagħmluha. Però mbagħad hemm gruppi iktar ibsin mill-oħrajn. Jekk ikolli nażel tliet gruppi li huma veru ibsin minn ħajkunu t-tnej li għaddu għal-round limits ta' Champions League, ikolli nażel il-grupp C tal-Bayern Munich, il-grupp tal-PSG, il-grupp H, PSG, Juventus, Benfica, u naħseb hemm grupp ieħor. Dak kemm it-timiet mhumiex ta' statura għolja huwa bilanċat ħafna li grupp D, Frankfurt, Tottenham, Sporting u Marseille. Però kif nerġa' ngħid, hemm bilanċ fil-gruppi kollha, però hemm gruppi bsin ħafna iktar mill-oħrajn. Miguel, l-ewwel kummenti tiegħek qabel ma nibdew nitkellmu fuq il-gruppi. Nitkellmilkom. U jien naħseb li kif qal Konrad ukoll li hemm il-gruppi kollha bilanċjati. Mbagħad għandek kif jisejħu il-Group of Death. Mela, u fil-fatt nistgħu anke nibdew nitkellmu fuq il-grupp tal-mewt illi ironikament hawnhekk parzjalment se nneħħi l-kappell ta' ġurnalistu se nilbes il-kappell ta' partitarju, prattikament hawn il-grupp C maqut hawnhekk. Kull ma tionqos xi bniedem minn Praga jew minn Pilsen biex inkunu ċerti li għandna il-grupp. Grupp C, Bayern Munich, Barcellona, Inter u Viktoria Pilsen. L-Inter li għal darbohra ġew fi grupp tqil, Voldiri ormai issa indrat l-affari li nerrazzur li jiġihom xi grupp tal-mewt. Barcellona li għal darbohra ser jerġgħu jiltaqgħu mal-Inter, biss darba hemm ostaklu ta' Bayern Munich. Konrad illi fl-opinjoni tiegħi naħseb illi huma l-favoriti illi ħanejdu hekk jirbħu l-grupp. Xtaqt l-ewwel kummenti tiegħek fuq dan il-grupp? Naħseb jiena grupp jibes, iktar għall-kummenti li jitaw Nagelsmann, Neuer, Müller, kollha kienu kawti ħafna li looking forward li għall-grupp jibes, però looking forward li jilagħbu ma' timijiet tajbin u fi-stadja kbar u ta' storja. Ħadd ma tkellem dak it-ton pożittiv, ġast li jekk mhux ħajkunu at the top of their game, ħatkun diffiċli jgħaddu għal round 16 ta' Champions League. Jiena bħala supporter ta' Bayern ngħid ġi grupp jibes, però nista' nimmaġina x'inhu ma jgħidu support tat-timijiet l-oħra li ġew mal-Bayern, jiġifieri naħseb kulħadd qed jarah grupp jibes. Ġifieri jekk jiena mhux naqta' qalbi qed nara ħiebes għax ġejna mal-Bayern ġew mal-Barcellona mal-Inter, aħseb wara l-Barcellona u l-Inter x'inhu ma jgħidu mela li ġew mal-Bayern. Però ejja ngħidu kollox. Naħseb illi deep down konfidenti li għandkom forsi. Ħanejlek jiena mill-oħrajn. Konfidenti li jistgħu jagħmlu round 16. Jebħux il-grupp hija question mark kbira. Naħseb l-unika żvantaġġ li għandhom il-Bayern ukoll ngħid, Nagelsmann għadu jrid jipprova li hu coach ta' ċertu statura u jekk tallimx ħafna mill-iżbalji li għamel is-sena l-oħra. Is-sena l-oħra kien ibiddel il-formazzjoni mill-ġimgħa l-erba' l-ġimgħa għall-weekend għall-erba'
U Timas Laxissatilja kien hemm players li għadhom jinxtraw ma qabdu xart, tipo Sabitzer, tipo Upamecano, Sané sparixxa s-sena l-oħra. Dis-sena jidher li hemm entużjażmu ġdid mill-ewwel logħbiet wera. Ir-rabja li labu fiha qishom qed jilagħbu l-aħħar logħbiet tal-kampjonat meta dal-kampjonat għadu jibda, jidher li hemm entużjażmu ġdid. Nazzarda ngħid ukoll li l-istorja ta' Lewandowski ma bdiex fis-sajf. Jiena ngħid li bdiet mis-sena l-oħra. L-aħħar logħbiet ma kontx nafx ħajjiġri pera kont qed narah wisq jagħmel għal żaqqu fil-kaxxa, ma kienx għadu dak il-plejer jikkomunika tajjeb jew jintegra tajjeb mal-kumplament tal-forward line. Ġifri jista' jkun li l-intenzjoni tiegħu kien ġamilhom forsi fid-dressing room kien ġamilhom ċari. Jiena s'issa mhux qed jinħass, però naħseb fil-logħbiet jaħarqu plejer bħal Lewandowski ħaj jinħass. Meta jiġu dak il-logħbiet li isolvihom hu, meta ħadd ma jista' jiskurja, hemmhekk ħabbat forsi ħajinħass. U naħseb Lewandowski Miguel, naħseb li tajjeb illi ndaħlu naqra lilek fid-diskussjoni ir-ritorn appuntu ta' Robert Lewandowski ġewwa Munich wara snin twal ta' suċċessi hemmhekk. X'taħseb il-kummenti tiegħek fuq kemm Lewandowski jista' jkun deċiżiv f'dawn it-tip ta' logħbiet f'Barcellona prattikament ġdida nistgħu ngħidu hekk. Kulħadd jaf Lewandowski xi plejer fis-sens li meta ħajjilab jaf dejjem kien deċiżiv il-biċċa kbira tal-logħb. Jiddependi it-tim kemm ikun maqut jew le. Eżattament, fil-fatt tifhimni, it-tim isu għadu qed jissettja Kważi kull tim għadu qed jissettja. Eżatt, biss ma rridux ngħidu ċertu timijiet illi għadhom illi forsi hemm ċertu element ta' kontinwità l-Barcellona ishom dis-sena kellhom diversi akkwisti. Kien hemm ħafna tibdil. Eżattament. X'inhuma is-sensazzjonijiet tiegħek? Taħseb illi tistgħu tikkwalifikaw? Ma dejjem hemm li tikkwalifika. Jiddependi kif ġajetlek li t-tim irid jingħaqad u l-logħb ikun tajjeb. Sewa wisq, min-naħa l-oħra però tajb nitkellmu anke fuq dak l-Italjani jsejħulu terzo komodo. L-Inter illi għal xi logħbiet minn dal-gruppi se jkollhom plejer influenti bħal Nicolo Barella li ser ikun sospiż imma ma rridux ninsew li din id-darba nara żurri quddiem għandhom il-ċertu Romelu Lukaku illi kapaċi jagħmel differenza. Meta tqisu id-difiżi li għandkom sew il-Bayern u sew il-Barcellona, l-element Lukaku u anke l-fatt ta' kemm u l-attakant ieħor prinċipali tat-tim ta' Simone Inzaghi, Lautaro Martinez jidher li huma maqudin u anke tnejn li huma kapaċi jipproduċu diversi azzjonijiet offensivi. Tbeżżakom xejn? Jien personalment iktar jinkwitani Lautaro Martinez. Għandi ammirazzjoni kbira lej il-plejer, plejer tekniku, veloċi, jiġġieled għal kull ballun, jiskurja goals ta' opportunist, first timers, birras. Naraħ plejer tajjeb ħafna. Dejjem xtaqt li forsi xi darba naraħ mal-Bayern, għax kif qedlek nammiraħ ħafna. Lukaku, jekk ikun on his day, perikolus immens. Ġieli sfortunatament il-potenzjal tiegħu ma joħroġ għax ikollu ċertu off days li ma tarafx il-plejer li tkun rajt ftit ġimgħat qabel. Però tnejn flimkien jikkumplementaw tajjeb ħafna xulxin. Għax Lukaku huwa plejer ta' statura u Martinez huwa plejer ta' moviment u veloċi. Ġifieri meta jkollok żewġ strikers hekk jikkumplementaw tajjeb ħafna xulxin. Il-diviża tal-Bayern dis-sena jidher li hemm improvement,
Però trid tara meta jiġi it-test veru. Forsi s'issa għadhom ma kinux daqshekk mit-testjati fil-Bundesliga. Jiena personalment għavoli għal-Bayern jirbħu bħal għamlu nhar is-sibt nhar il-ħadd jew is-sibt seba' b'xejn. Li t-tim liħru kollu 4-5 okkażjonijiet ta' skor ma nkunx sodisfatt. Sentejlu taħt Hansi Flick ġieli t-tim liħru qas kien jidħol fil-kaxxa bit-tip tal-logħba kienu jilagħbu. Però il-logħba tal-Banija dejjem going forward jittraskuraw xi ftit id-difiża, però jibbażaw id-difiża tagħhom billi jippressaw għoli u ma jħallux it-tim liħor jirraġuna u jibda l-logħba. Ġifieri dik hija s-sistema tagħhom, jiddejqu li l-supporters tagħhom juruhom logħba difensiva, jridu juru futbol offensiv u sabiħ, dik hija il-policy tagħhom u għajmin għalkemm hija test fuq qalbek kull logħba minn banda nammirhom għal dik l-attitudni. Miguel, il-koppja Lukaku Martinez tinkwitak xejn? Kif għal-Karl ukoll jiena aktar inkwetani Lautaro Martinez għaxu plejer tekniku u ħafna ilu fuq sentej jilab lob tajjeb. U kif il-Barcelona kien xi darba kien msemmi li jippruvaw truħ. Eżattament. Min grupp ċem? Però kif għalu kol-korret, meta id-difetti li għandu Lukaku jikomplementom Lautaro Martinez. Ġifiri, jekk jaħdmu tajja fl-imkien, għandhom jirnexxu. Sewa wis, mela, minn grupp ċe issa semmorru għal grupp F fejn fiħanna Real Madrid, Red Bull Leipzig, ix-Shakhtar u s-Celtic. Forsi ħanibda naqra bik Miguel anke minħabba l-fatt li tissegwi l-futbol Spanjol ukoll. Real Madrid jidru li huma favoriti li jirbħu l-grupp, biss jiena nemmen li sew il-Leipzig u speċjalment is-Celtic kapaċi li jagħtu logħba tajba lil Blancos mingħajr ma ninsew ukoll ix-Shakhtar kapaċi jagħmlu kontra Real għalkemm minħabba ċirkostanzi attwali hemm fl-Ukrajna se jkollna Shakhtar differenti din id-darba, biss kemm taħseb illi ħansejħu ngħidu Leipzig u Celtic jistgħu jinkwitaw il-Blancos? Ma naħsibx li huma ħajkunu xi diffikultà kbira, ta' fl-istorja ta' Real Madrid dejjem jiddominaw fil-gruppi. Għal-qasru gruppi dejjem jiddominaw, ma għandhomx nara il-forza li għandhom mhix daqshekk tqila daqs gruppi oħra. M'għandix maqdar il-klabs l-oħra, ma jiena nara. Taħseb illi l-Blancos anki bċertu players bħal Karim Benzema żgur forsi Vinicius Junior. Eżattament. Konrad Leipzig x'tajdilna dwarhom? Tim perikolus biex telab kontrih. Però kultant ikollhom ċertu lakuni fuq wara li logos banali. Dik li kolli ngħid fuqhom. Però bħala skwadra hija tajba ħafna, jilgħab futbol offensiv, għandu players validissimi, irreżista tentazzjonijiet ta' ċertu clubs, inkluż Bayern biex joħdulhom ċertu players. Ġifieri qed jimmiraw għal xi ħaġa dis-sena x'kieku ma kinux qed jimmiraw għal xi objettiv. Kienu jitilquhom daw il-players. U għandhom it-tattika li jużaw ħafna tim il-Ġermaniżi jieħdu players li ħadd ma jaf bihom u ma tibiħħuhom bi prezzijiet straordinarji. Il-player tagħhom jogħġobna ħafna huwa Nkunku, il-Franċiż, l-striker. Fil-fatt dis-sena semma mal-Bayern, però l-iktar li għamlu enfasi fuq biex jieħdu l-Leimer, il-midfielder il-Bayern, però Leipzig ma rridux jafu li
li tulhom u rifjutaw diversi offerti ta' Bayern. Rigward il-Shakhtar Donetsk, naħseb il-kalendarju jagħmel differenza. Min jiġi biex jilgħab kontri u meta jkun ġabeda s-silġ jilgħab away fuq ground frizzat, taf tagħmel differenzi, taf ittihom vantaġġ. Din id-darba x-Shakhtar se jkunu qed jilagħbu l-lob tagħhom fil-Polonja. Mela ħajevitaw it-timijiet li jilagħbu fis-silġ kif kien jiġri ħafna drabi. Is-sena l-oħra pereżempju lagħbu l-Bayern meta kien swer dak il-gowl Lewandowski rovexxata. Kien tim Russu mhux tim Ukren u fis-snow u l-logħba ġiet solvuta b'dak il-gowl ta' Lewandowski rovexxata. Ġifieri qas jistgħu jużaw dak il-vantaġġ. Però dejjem ikollhom players interessanti, speċjalment players Brażiljani jew Brażilja naturalizzati Ukreni, dejjem ikollhom tim deċenti. Però nazzarda ngħid li npoġġi li Real Madrid favoriti għalkemm Celtic home dak l-istadium Hampden Park huma perikolużi wkoll. Jiena fil-fatt nemmen li l-lobby ta' Glasgow jistgħu jkunu wkoll is-saħħa tat-tim ta' Celtic qed insemmu t-timijiet Skoċċiżi. Ħalli anke nagħlqu l-ewwel parti tal-programm tal-lum. Ejħalli morna fuq grupp A fejn apparti li għandna Rangers, għandna Battle of Britain hawnhekk għaliex hemm il-Liverpool u Rangers, Ajax u Napoli. Jiena nemmen u naħseb li huwa grupp bilanċjat. Meta tara l-erba' timijiet kif huma, Konrad ħanibdew hekk din darba. Jiena naraħ grupp bilanċjat. Naqbel miegħek, però impoġġi l-Liverpool favoriti bajni magħluqin. Laqqas dubju għandi. Minkejja l-problemi ta' injuries, ċetera bħalissa għandhom ir-Reds. Jiena akna, iktar mill-inkwitani problemi ta' injuries, iktar l-atmosfera li hemm fit-tim. Il-performance tal-nhar it-tnejn kontra Man United ma kienx qed tirrifletti players neqsin, kienet tirrifletti nuqqas ta' tranquillità fl-ambjent. U dik iktar hija xi ħaġa inkwitanti. Taħseb li ta' ma jaffettwhom? Mol ma naħsibx ta'. Għandhom players tajbin il-Liverpool. Però anki kemm kien nervuż il-Portugiż li ħadu bħalissa nsejt ismu. Il-Portugiż Calvario. Le, l-striker li tkeċċa l-ġimgħa l-oħra. Nunes. Dak ukoll jaf jirrifletti nuqqas ta' tranquillità, ma kellux għalfejn reaġixxi dak il-mod. Dak kien jaf li se jilgħab kampjonat bħal dam jipprovokaħ. Iwa naf imma daw affarijiet ta' kuljum, daw affarijiet fil-futbol Ingliż, fil-futbol Taljan, daw affarijiet li trid tistennihom kull logħba l-ħin kollu. Inti taħseb pereżempju Mani qatt ma tkeċċa, qatt ma kien provokat fil-Benedict definittivament. Haaland żgur kien kien provokat, għadu qatt ma mir-reazzjoni u ħajkun iktar provokat. Però di tiġri meta ġiri ma jkunx hemm ambjent tranquill fit-tim, players individwali jirreaġixxu b'dak il-mod. Jiena nemmen li ħadu plejer tajjeb ħafna, Nunes, striker eċċezzjonali, però xorta poġġihom favoriti, naħseb jien għandi l-Ongran il-Liverpool il-kwalità li għandhom fl-iskwadra toħroġ. Jien vera li qed tgħid inti, Konrad, biss ma nafx jiena ħansemmilek tim ieħor li jista' jissiltilhom sewa rebħ tal-grupp, Napoli. Napoli tajjeb għandhom attakk tajjeb ħafna nkissa. Dew tajjeb ħadu players tajbin u nemmen li jistgħu jkunu challenge għal Liverpool. Miguel, l-opinjoni tiegħek, kemm taħseb li Rangers ġo Glasgow u anki Ajax jistgħu ikiddu il-Liverpool u Napoli? Grupp huwa bilanċjat sew. Issa, jiddepend nara bħala Liverpool, naram li jgħaddu u anke bħala Napoli naħseb li għandhom jgħaddu wkoll. Issa kemm fi Glasgow Rangers huma b'saħħithom ħafna u anke bħala Ajax huma għandek tim li
huwa skola ta' players. Tajjeb. Però kif ġajet lek Liverpool bil-inġedis li għandhom u kif għedin xorta naħseb li għandhom jgħaddu. Tajjeb wis, mela, nifqu għal l-ewwel blok ta' riklami illi għandna wkoll xi ħaġa ġdida li se nintroduċu wkoll wara dan is-set ta' riklami jibqa' magħna botta u risposta ikompli wara dawn. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Ilab u irbaħ flimkien mal-kamra sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Denny's Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela botta u risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Mela, meħba l-ura t-tini parti tal-program botta u risposta tal-lejla fejn flimkien miegħi Antonello Bela ma' Konrad Sultana, il-partitarju ta' Bayern Munich u Miguel Bonello, il-partitarju ta' Barcellona, qegħdin niddiskutu l-polots tal-UEFA Champions League. Biss wara blok ta' reklami rajtu sigla ġdida. Dik se tkun is-sigla tal-programm Mix Zone illi prattikament se nibdew noħorġu wara il-lobit li issa qegħdin nagħmlu l-post-match reactions tagħhom issa fil-fatt. Apparti li qed nitkellmu fit-tmiem il-lobit tal-Inter u fit-tmiem il-tlielaq tal-Formula 1, qegħdin ukoll nagħmlu l-interventi tagħna permezz ta' supporters ta' Milan li huwa Clayton Zammit iċ-Ċomba u Juventus, Mark Xkembri u fil-fatt issa dak li qabel kien il-programm analiżi doppja li kien jixxandar meta kien ikun hemm il-logħba tal-Inter u tal-lieqa tal-Formula 1 fl-istess ħin u ridna noħorġu ż-żewġ reazzjonijiet f'daqqa, issa sar il-programm Mix Zone fejn fih ukoll meta jkollna tnejn jew iżjed avvenimenti li rridu noħorġu reazzjonijiet tagħhom f'daqqa, se nibdew nixxanduna l-programm fil-fatt l-ewwel programm ta' din is-sensiela Mix Zone ser jixxandar nhar il-ħadd li ġej għall-ħabta tal-5:30 fejn ser ikollna lil Mark Xkembri li se jkellimna fuq il-logħba tas-Sibt bejn Juventus u Roma. Clayton Zammit iċ-Ċomba li mbagħad se jitkellem fuq Milan Bologna u nagħlaq jiena bl-analiżi tal-Grand Prix tal-Belġu.
li ser ikollna fejn tidħol Formula 1 fi Spa-Francorchamps. Inħeġġeġkom ukoll biex tkomplu tikkummentaw fuq dak kollu illi qegħdin niddiskutu llejla u għandna hawnhekk kumment mingħand Anthony Abela li qed jgħidilna xtaqt li llum fil-ftuħ tal-Poloz ċeferin jibda b'apoloġija fuq il-ħafna żbalji li saru fl-edizzjoni tas-sena li għaddiet. L-ewwel waħda tal-fjask kbir li sar fit-tluħ tal-Poloz tat-tieni round fejn kien hemm timijiet li ġew żvantaġġjati. Imbagħad għad-diżorganizzazzjoni tal-finali li fejn ippruvaw mbagħad jiddevjaw it-tort fuq is-set ta' partitarji. Kont qed nistenna apoloġija żgħira u mhux qisu xejn mhu xejn, Anthony mill-lider huwa supporter ta' Liverpool. Ma nafx hekk Miguel jew Konrad għandhom xi kummenti fuq dan li għalilna dan is-segwaċi. Grazzi wkoll tal-li bagħtilna u nħeġġeġkom ukoll biex tkomplu tibgħatu l-messaġġi tagħkom ħalli mbagħad nitfgħuhom fuq il-mejda tad-diskussjoni. L-opinjoni tiegħi mingħajr ma nidher li ma jħadd jieħu għalih. L-organizzazzjoni ma kienx perfetta. Però kien hemm partitali japprofittaw ruhom mill-organizzazzjoni ma kienx perfetta. Kien hemm ċertu supporters ta' Liverpool u xi Franċiżi ma tantx għenu biex l-organizzazzjoni li ma kienx perfetta timxi tajjeb. Deru ħafna videos ta' supporters issawtu mill-pulizija, supporters li jaqbżu l-barriers. Jiena ġieli rajt logħbiet ta' Champions League, ġieli rajt finali. Normalment ikun hemm buffer zone barra l-istadium. Qabel tidħol fid-dawra tal-istadium, trid tgħaddi mill-ewwel checks. Jiġifieri min jidħol fl-aħħar żona tad-dawra tal-istadium bil-forsi għandek ticket. Jiġifieri dik definitivament ma kienx hemmhekk. Jiġifieri nuqqas fl-organizzazzjoni kien hemm. Però mill-banda l-oħra ħafna supporters li marru hemm mingħajr biljett u ppruvaw wara ġurnata jixorbu fettillhom jippruvaw jidħlu fil-ground kien hemm ukoll. Jiġifieri però fil-ground insa dak li ġara barra l-ground. Li ġara fil-ground kien kollu fair, mhux probabbli li ħadu għal Liverpool ħadd ma kien jgħid xejn. Jiġifieri naf li ma tħux biex titlef final, li nafx ġifieri titlef final għax il-Bayern tilfu diversi finals li però dik hija parti mill-logħba u Alla ħles tirbaħ il-finals kollha. Dak ir-Real Madrid biss jagħmluha jew kważi. Le, kien hemm okkażjonijiet fejn. Iva, kważi, ħajdu kważi. Biex inkunu għadna kollu, sa dan it-tant ukoll sakemm Konrad kien qed jitkellem, rajtu dik il-grafika Partizan Belgrad imorru fil-vantaġġ fl-Istadju Nazzjonali ta' Taqali, Burazovic jiskurja il-gol ta' 2-1, Hamrun Spartans 1, Partizan Belgrad 2. Niġu issa biex inkomplu il-diskussjoni tagħna il-lejla u issa nixtieq li nitkellmu naqra fuq grupp H fejn għandna il-Paris Saint-Germain, Juventus, Benfica u Maccabi Haifa. Domanda li għandi għalikom tal-panel hija kapaċi Benfica jagħtu lil-Juventus xi ftit tal-ħsieb? Miguel, ħanibda bik l-ewwel. Nimmaġina li iva għandhom jagħtu logħba u sfida. Kif ta' ġara s-sena l-oħra, issa ġew jiġri s-sena wkoll. Benfica li wkoll kienu fil-grupp tagħkom is-sena li għaddiet u nafu fil-fatt ġara wkoll. Kienet nistenn fil-bidu meta tal-ewwel Polot, kienet mistennija li jgħaddu Bayern u Barcellona, ma kif tmexxa t-tim u kif ma naqgħadx it-tim imbagħad il-Benfica ħadu l-opportunità li jgħaddu huma. Jiena fil-fatt ukoll għax ovvjament aħna t-tim tal-Kamra Sportiva nkunu qegħdin ukoll ngħidu tagħhom u kombinazzjoni għadu kemm bat Mark Xkembri, is-supporter tal-Juventus illi issa qegħdin taraw anke b'mod regolari wara l-lob tal-Bianconeri fejn bażikament l-għonet insellem il-Marko nirringrazzja wkoll
tal-ħidma tiegħu anke wara l-kwinti ta' dal-programm fejn qed jgħid il-grupp tal-Juventus huwa tricky immens. U fil-fatt fost il-ħafna affarijiet li semma Mark, anke semma l-instabilta illi hemm ġewwa Iżrael bħalissa, ovvjament qed neskludu l-Paris Saint-Germain huma il-favoriti u fil-fatt ukoll qed naraw il-partitarji tal-Juventus illi issa qegħdin ukoll jidħlu fil-kredu qed imvella wkoll qed jgħidilna li ma tista' tieħu il-ħadd for granted imma jekk ma ngħaddux minn dan il-grupp xorta jkun falliment minn naħa tagħna. Parentesi żgħira ma ninsewx illi l-Juventus ilhom żmien twil ukoll jippruvaw jieħdu din it-tazza. Sintendi l-lum il-ġurnata kważi saret kważi relevanti terbaħx il-grupp jew tiġi it-tieni. Għandna grupp triki imma nemmen li jekk ma ngħaddux ikun tortana kif ġralna fin-knockouts fl-aħħar snin. Konrad, il-reazzjoni tiegħek dal-kummenti ta' dawn parti ta' Juventus. Huwa grupp antipatiku. Il-Benfica dejjem joffru oppożizzjoni ta' livell. PSG dis-sena hemm fattur partikolari. Neymar super motivat. Bedda was probabbli għandu l-World Cup f'moħħu. Fis-sajf bil-kemm vaganzi baqa' jitrenja u beda l-istaġun naħseb il-kelb iżhom għal-Juventus, għal kif ħanitkellmu Juventus ġi jindaħal. Dis-sena beda l-istaġun forma li rari rajnih fiha. Mhux tal-qed jattakka, jekk mhix ser żball fl-ewwel 3 logħbiet tal-kampjonat s'issa għandu 7 goals u 6 assist. Qed jiddefendi t-tekil qed naraw Neymar li qatt ma rajna u dak qed ikun fattur fundamentali għal PSG li s'issa kemm ilu magħhom fil-logħbiet il-kbar kważi dejjem falla. Ġifieri dik taf tkun determinanti. Il-Juventus jiena rajthom issaħħu, hemm min jgħid li ma naħsibx li issaħħu. Fl-opinjoni tiegħi Juventus l-akkwisti li għamlu issaħħu. Jiena għandhom striker eċċezzjonali, Vlahovic. Personalment, ku kelli nażel sostitut għal Lewandowski mal-Bayern, kont nażel lilu. Għax nemmen ħafna f'dan il-plejer, fit-talent tiegħu, fis-saħħa tiegħu, fit-tip tal-logħba li jilgħab. Dak kif it-Taljani jgħidu kapaċi waħdu jagħmel ir-reparto. Waħdu kapaċi irid jgħid xi ħaġa naħseb. Waħdu kapaċi jmexxi l-attakk. Nofs il-ground tajjeb ħafna, tittara jekk Pogba jerġa' jiġi l-Pogba li nafu aħna. Jafu jkunu tim perikolus. U ma nħodux bi kbira li sorpriżi jafu jirbħu l-grupp. Pogba però rridu naraw jirkuprax mill-inġeri. Ma m'għandux inġeri li ħadd toħodlu season, għandu inġeri ħadd telfu ftit ġimgħat, jiġifieri forsi jitlef l-ewwel ġiex logħbiet imma mbagħad. Issa forsi tgħinhom ukoll li torna Chiesa. U żgur, da trid tqis li għandhom il-Chiesa hu. Ukoll rajnih fil-Euro kemm hu plejer validu. Meta telab kontra tim li għandhom punto di riferimento faċli talqu, imma issa l-Juventus bl-iskwadra għandhom diversi players tal-livell li kapaċi jiskurjaw. Vlahovic, Pogba, Di Maria, Chiesa, ma tkunx faċli telab kontra tim timek. U sa dan it-tant ukoll daħletilna aħbar oħra xejn pjaċevoli. Ek kif il-Partizan Belgrad iżidu it-tielet ballun fix-xibka kontra Hamrun Spartans. Gomez jiskuret tinuħed tas-serata. Partizan illi ovvjament issa nistgħu ngħidu hekk ikkwalifikaw għal gruppi biss ħana profitta ftit biex nagħmel waqfa żgħira mis-suġġett taċ-Champions League. Ma nafx hekk Konrad hux f'pożizzjoni li jkompli magħna. Le, nkompli. Mela, forsi ħanamlu apparentesi żgħira fuq din ħana profitta wkoll bil-fatt li inti opinjonista wkoll fuq diversi stazzjoni programmi ewlenin tal-futbol lokali. Naħseb li minkejja din it-telfa Konrad Hamrun Spartans għandhom għalfej xorta waħda isruhom sodisfatti minn dil-mixja Ewropea illi għamlu. Definitivament, Hamrun
mod speċjali, però kien hemm il-ħibs u l-gżira wkoll Eżattament. għamlu prestazzjonijiet eċċellenti. Ħamru labu ma' timijiet ta' dak il-level u qatt ma kienu inferjuri għalihom. Labu l-logħba open, iffaċċawhom bla biża'. Ovvjament f'dan ir-round ħarġet id-differenza tal-kwalità fit-timijiet. Ma kienx faċli tilab 50-50 ma' daw it-tip ta' timijiet. Ma ninsowx li l-Europa Conference League saret propju biex it-timijiet bħal tagħna u timijiet oħra ta' pajjiżi żgħar ikollhom ċans jgħaddu round 2-3. Il-Ħamrun exploitjaw dan iċ-ċans to the full. Prosit għandhom tim tajjeb ħafna. Il-problema tkun issa biex iżżomm l-istess livell ta' motivazzjoni biex tilab il-kampjonat Malti. Fil-fatt Jaf ikun challenge kbir. Fil-fatt nistgħu ngħidu li l-Spartans se jibdew bil-kbir nhar it-tnejn illa li ser ikunu qed jilagħbu appuntu kontra Hibernians. Tinsiex li meta Birkirkara eliminaw il-Ħarġ u kważi għaddew mal-West Ham, il-kampjonat doħ bit-2 u 3 diffiċli żżomm il-motivazzjoni meta tkun qed tilab f'dal livell kontra daw it-timijiet u mbagħad tiġi tilab fil-kampjonat Malti. Dak irid ikun hemmhekk titolġi kapaċità tal-coach u technical staff biex iżomm il-players motivati. Hemm players Maltin u barranin jilagħbu fil-kampjonat Malti li jafu li jekk jilagħbu at 70% ikunu man of the match. Għax jafu li tajbin. F'daw il-lobiet tittelab bihom 110. U l-Ħamrun u l-Ħibs u l-Gżira irnexxilhom jagħmluha li l-plejers tagħhom jollu il-livell. Issa tittara kemm hum ikunu kapaċi jżommu l-istess motivazzjoni fil-kampjonat Malti. Dak huwa s-sigriet. Jekk jirnexxilhom jagħmlu hekk, il-Ħamrun għandhom ċans kbir jibqgħu l-kampjonat. Grazzi Konrad ta' dal-intervent fuq Ħamrun Spartans li sakemm qegħdin nitkellmu wkoll naqsu d-distak Vinicius Freitas jiskurja l-gow ta' 3-2 minn penalty volderi minkejja kollox nistgħu ngħidu illi xorta għandhom il-tim ta' Branko Nisevic u l-President Joe Portelli joħorġu b'rashom mollija u għaldaqstant proset lil Ħamrun Spartans u wkoll proset lil Hibernians fl-opinjoni tiegħi il-Ħamrun labu ma' timijiet ta' ċertu livell. Marcelina u Ryan Kaminzuli u row li dak il-livell jistgħu jilagħbu faċilment, bla dubju. Kull tim nilagħbu miegħu il-Ħamrun jistaqbad il-Marcelina u l-Ryan Kaminzuli jitfaħħom fit-tim u jilagħbu regolari magħhom. Eżattament, proset ukoll il-tlet timijiet Maltin tal-wirjiet sodisfaċenti illi jurawna fl-Ewropa. Sa dan it-tant reġa' kellimna Edim vella fejn qallek ħalli qulna lil Dużan Korrad. U li hemm ħajibqa' l-Bayern mhux se fuq dak il-flejjes, żgur. Ġifieri issa meta jinduna li qiegħed ma' tim iktar moħħu biex jiddefendi milli jattakka u mbagħad jitħari biddel bħal Deli. Sakemm ma jilħuqx itajru l-Allegri ħanejtek. Għax diġà reġa' qed iberraq fuq il-coach ta' Juventus. Mela qabel ma mmorru għal waqfa oħra ta' riklami issa Miguel, ħan nitkellmu naqra fuq grupp G fejn għandek il-Manchester City, il-Sevilla, l-Borussia Dortmund u l-Copenhagen. Prattikament anki hawnhekk Sevilla Borussia Dortmund hija l-isfida prinċipali għat-tieni post jekk nassumu li City għandhom materjal biżżejjed biex jirbħu dan il-grupp. Jena hekk naħseb li il-propja sfida hija bejn Sevilla u Borussia Dortmund. Nemmel li City huma favoriti li jirbħuh il-grupp. Kif in is-sitwazzjoni. Bl-akkwista Haaland għandhom biex jirbħuh. U anke favoriti li jirbħu il-Champions League. Li hemm ħaġa stramba ta' kurjożità li Haaland talaq id-Dortmund ħajlab kontrihom. U Lewandowski talaq il-Bayern ħajlab kontrihom. Fil-fatt kont se ngħidha jien kontra ta' parti li prattikament l-Ispanjoli u l-Ġermaniżi ġew kollha kontra xulxin tista' tgħid. Kif
ukoll sejrin naraw iżjed il-qoddim. Ħalli nagħmlu grupp ieħor qabel ma mmorru għal waqfa tar-riklami. Ħammorru għal grupp qed id-darba fejn għandna l-Milan, għandna Chelsea, għandna Red Bull Salzburg u għandna d-Dinamo Zagabria. Milan Chelsea hija l-sfida ta' dan il-grupp. Temnu li r-Rossoneri jistgħu jgħidu tagħhom kontra l-Blues, però? Jiena Chelsea għandhom livell ieħor. Nara Chelsea huma favoriti netti, Milan għandhom ċans ta' japattini post. Fl-opinjoni tiegħi. Ovvjament. Jiġri totalment differenti. Però ma ngħidx li l-Milan saħħu daqshekk it-tim dis-sena wara s-suċċess tas-sena l-oħra. Apparti il-fatt li għadhom fir-riskju li jitilfu lil-Leaw fl-aħħar ġranet tas-suq ta' trasferimenti propju għad-danni ta' Chelsea. Nistgħu ngħidu hekk. Miguel, ma nafx tixtieq tiżid ħaġa fuq dan il-grupp hekk jogħġbok? Le, ma għandix nżid. Però naħseb li l-Milan għandhom jilagħbu kif għandhom jilagħbu, nemmen li jistgħu jagħtu sfida kbira lil-Chelsea. Chelsea tara bħalissa kif dew il-Premier League m'għadhom ma settiljawx. Telfa mal-Leeds. Il-darba tal-Leeds kienet kera. Tottenham ma kellhom jitilfu qatt. Eżattament. Dominawhom kompletament, kienet veru sfortuna. Però ma tistenix li Chelsea ħajtilfu tlieta b'xejn mal-Leeds fit-tinġa tal-kampjonat naqbel miegħek hemmhekk. Skard. Allora skard ukoll. Tajjeb wisq, mela immorru issa għat-tieni waqfa ta' riklami kif nerġgħu niġu lura immorru għall-aħħar ġiex gruppi li għandna x'niddiskutu u wkoll konklużjonijiet finali. Waqfa ta' 2 minuti u nerġgħu nitlu lura. Ibqgħu magħna. Kemm għandna Antonello? 2 minutes? 2 minutes. Nipprova neħles minn dak. L-aħħar novità li tistgħu ssibu fil-ħanut li Game Breaker għandu ġewwa kara. Fost id-diversi modelli li hemm disponibbli, insibu modelli ta' players tal-NBA, eroj ta' Disney, kif ukoll dawk ta' sensiela popolari Stranger Things fost l-oħrajn. Għalhekk ejjew u xtru dawn il-minjaturi tal-personaġġi favoriti tagħkom mingħand il-ħanut li dejjem offra garanzija u kwalità. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Ilab u irbaħ flimkien mal-kamra sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Denny's Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela botta u risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Merħba lura l-tielet parti tal-programm Botta u Risposta, il-produzzjoni ta' diskussjoni illi kull ġimgħa il-Kamra Sportiva qed ittella fejn illejla qed niddiskutu l-UEFA Champions League.
Infakkarkom illi dawk kollha illi jew ikkummentaw jew inkella għamlu xi like lejn wieħed mill-programmi illi kellna sissa, il-ġimgħa d-dieħla ser jitilgħu f'lotterija ġentilment offruta lilna minn Kicks Boutique Gym tal-Ħamrun fejn matul din il-lotterija ser ir-rebbieħa ser jingħataw appuntu xahar membership ma' dan il-gym fejn ukoll ovvjament nħeġġitkom biex tużaw is-servizzi tagħhom kif ukoll is-servizzi tal-sponsors tagħna tagħna il għaliex indirettament tkunu qegħdin tgħinu wkoll lil Tabitliet tal-Ħamrun. Sportiva tifjorixxu. Fil-fatt ukoll Penalti ieħor. ser intella l-grafika Ħamrun Spartans iġibu l-gowl ta' draw fil-9 minuta fedele minn penalty ukoll. Intellaw il-grafika Ħamrun Spartans fil-9 minuta daqstant jagħmluhom 3-3 u żgur mhux forsi illi dan ir-riżultat grazzi ukoll Konrad talli ġbittilna wkoll l-attenzjoni fuqha, żgur li dan ir-riżultat ser ikompli jikkonferma t-tjubija ta' Ħamrun Spartans ukoll forsi qudiem nagħmlu programm fuq il-Kampjonat Premier jekk dejjem ukoll ikollna disponibilità mill-klabs li nistiednu il għaliex żgur mhux forsi l-Premier lokali huwa wkoll suġġett illi segwaċi tal-Kamra Sportiva tkunu qegħdin ukoll issegwu tikkummentaw fuq diversi posts illi intellaw minn żmien għal ieħor. Imma issa biex nibdew nitkellmu fuq grupp ieħor din id-darba li huwa grupp B fejn fih għandna il-Porto, għandna l-Atletico Madrid, il-Bayer Leverkusen u il-Bruges. Grupp illi fil-ferma tiegħi ukoll huwa grupp li jidher bilanċjat. Jew Miguel taħseb li l-Atletico għandhom Nagħmel li huwa grupp bilanċjat jana ukoll. Naħseb dawet mill-iktar gruppi bilanċjati. Ma qasi li kolli nażelt favorit ma nażilx. Forsi hemm ftit inqas mill-oħrajn il-Club Bruges. Però il-bqija ma naħsibx li kolli li hemm favorit. Mela, għandna wkoll domanda minant Melkim Sabko fejn qed jgħidilna bl-akkwisti kollha li Barcellona għamlu x'inhuma t-targets tal-iskwadra. Miguel, naħseb domanda li gdi. Waħda minnhom naħseb li jirbħu l-lig u t-tazzi tal-pajjiż. Waħda dak il-target il-kbira. Nemmen jiena. U fiċ-Champions League jaslu li kwalifikaw u li jaslu f'post deċenti. Biss minkejja kollox, id-domanda illi ħafna qegħdin jistaqsu hija dina. Il-flus dawn l-akkwisti kollha ta' Barcellona li nafu kemm kellhom dejn minn fejn ġew il-flus. Ma nafx forsi interessanti tispjegalna naqra Miguel. Huma l-flus li ġew huma nbijaw parti mill-rights, TV rights li għandek 25% nbijaw ta' rights li daħlu somma flus, u mbagħad għandek tal-Barca Studios li bieħu 50% minnhom daħlu 200 million. U minn dawk il-flus mbagħad kellhom ħareġ jisu xi 200 million budget biex jinxtraw il-players. Sewwa wis, għaliex dina fil-fatt hija domanda illi wkoll ħafna partitarji kienu qed jistaqsu għalu. Personalment, kif naħsebha jien, mhux nirreferi għal Barcellona. Le hemm diversi timijiet jagħmlu hekk ixbier mhix il-Barcellona biss. Il-regolament tal-Financial Fair Play tant qed jiġi abbużat u mġebbed li qed jispiċċa
ibatu timijiet li jimxu kollox by the book. U din tiġri internazzjonalment u tiġri anki lokalment fil-pajjiżi individwali. Jien naf, timijiet li provaw iżommu il-bilanċ tal-klab dejjem klas, qatt ma jinżlu fl-aħmar. Players ta' ċertu prezz ma jieħduhomx, għax jiena jekk ħanieħu dak ħajkollu l-problemi biex nixtrih, il-paga, is-salarju, għax aħna ngħidu players ta' 80 miljun. Jekk tot kemm ikollu paga l-5 snin kuntratt, taf tirdupjhom 80 miljun. U joqogħdu lura milli jagħmlu ċertu akkwisti. Imbagħad tara timijiet li dejjem m'għandhomx flus, jagħmlu akkwisti l kull min jiġi qudiemhom u b'xi minn hawn jew minn hemm sakemm jibda l-kampjonat dejjem isolvuha. Ma narix li jifer. Issa kulħadd beda jgħid il-Barċellona m'għandhomx flus, veru m'għandhomx flus, però kif qal Miguel daw jekk ibiħħu parti mir-rights tal-klabb, da il-klabb tagħhom jiswa biljuni. Però il-puntu it-timijiet suppost ma jistgħux jonfqu flus iktar li qed idaħlu. Issa jekk toqgħod kull darba tbih kif ngħidu aħna l-Malti d-deb tal-familja biex timxi sena oħra. Xorta xi darba taħbط mal-ħajt. Di anke tiġri f'kampjonat żgħar tagħna lokali. Ikollok timej li plejer joffrilu 1000 euro fix-xahar għax dak jaffordja. U timbi li joffrilu 3000 fis-sħab. Jiffirma kontratt ma ta' 3000 wara xahar ma jibqax iħallsu, għax ma jkollux biex iħallsu. Meta li kieku firma tal-2000 kienu kollhom biex iħallsuh il-kuntratt kollu. Però qed nara wisq letarġija biex jieħdu azzjoni fuq. Jien iktar naħseb illi mhix qed tittieħed l-azzjoni korretta fuq ċertu timijiet. Jiena fil-fatt nisma' diversi supporters, forsi għandi iktar għandi aċċess għal klabs Taljani fejn jgħidulna għax l-Inter biss, jew il-Milan biss, il-Paris Saint-Germain u s-City ma jmissom ħadda walla jbirek. Jiena nara li jista' jkun ukoll, jista' jkun fil-futur in-Newcastle ukoll. Eżatt, għax inti jew qed tagħmel din miżura biex iġġib it-timijiet indaqs, inkella l-imqas kif qed jiġri fil-verità qed tkompli tkabru bejn it-timijiet il-kbar u t-timijiet iż-żgħar. Ma jien pereżempju anki meta kien qed jippruvaw jagħmlu s-Super League, kien hemm ħafna, imma l-punishment x'kien? Bil-fatti. Super League għandek element. Min kienet imexxi ir-rivolta tas-Super League? Rebaħ iċ-Champions League. Il-punishment tal-li daw għamlu komplot wara dal il-fid il-UEFA biex jagħmlu competition għal-jom. X'kien il-kastik? U daw kol ma kienu qed jagħmlu għal żaqhom biex timijiet bħal Ħamrun, Ħibs, Gżira u Florjana ma jeħdux il-fondi li jieħdu mill-Ewropa, u daw iridu li huma jilagħbu l-kbar bejnietom biss il-flus jibqgħu jduru bejniethom u jiġu jitmelħu. Ħanħallu za kelma. U jitdaħħal element tal-meritokrazija li aħna nafu. Ara, il-UEFA bid-difetti kollha għandha taħdem tal-imod li il-miljuni kbar li ġeneraw il-top clubs qed tifrixhom mal-clubs kollha tal-Ewropa. Per eżempju, il-clubs Maltin, il-Ħibs għax daħlu Champions League ħadu tal-ewwel round ħadu xi 700,000. Il-clubs l-oħrajn jieħdu viċini 300. U kull round li għaddu jibqgħu jiżdiedu. Daw riedu li clubs bħal Maltin u bħalna hemm timijiet oħra, ta' mhux Malta biss, hemm pajjiżi oħra. Daw riedu li iż-żgħar jilagħbu maż-żgħar. Huma jgħidu jilagħbu bejniethom u l-miljuni jduru bejniethom. Tgħid li imma mhux huma jiġġenerawhom il-miljuni iva, però fejn hu l-element ta' solidarjetà li tipritka l-UEFA. U dik kienet il-ġlieda tal-UEFA ma' daw il-clubs. Avolja l-UEFA tagħmel il-miljuni minn television rights, però intuha li hu tagħhom il-UEFA li daw qed jifirxuhom anke mal-clubs iż-żgħar meta tuhom ċans idaħlu l-fondi, opportunità jilagħbu f'ċertu livelli f'daw it-tazzi, il-Ħamrun ġew biss biex jidħlu fil-gruppi. Ġifieri
dak hu l-element tal-solidarjetà li hemm fil-UEFA u da jiġri f'diversi assoċjazzjonijiet mondjali ta' ġifri. Jiena pereżempju involut fl-MFPA u fil-FIFPro, il-FIFPro hekk taħdem il-pajjiżi l-kbar jiġġeneraw il-miljuni, però il-FIFPro tużhom biex tgħin l-associations iż-żgħar mad-dinja kollha. Dak hu l-element ta' solidarjetà. Il-futbol mhux sports tal-miljonari, il-futbol mhux il-golf, jilagħbu il-miljonari biss. Il-futbol huwa sports ta' triq. Jekk tal-element dak l-element bil-futbol spiċċa. Però sfortunatament hekk qed isir. Jiena nammira ġlieda li jagħmlu l-UEFA kontra Super League. U nammira ovvjament timijiet li nżommhom bħal Bayern li daw setgħu kienu il-promotur tas-Super League, però irrifjutaw li jipparteċipaw fil-kompetizzjoni. Jiena fil-fatt biex nsaħħaħ anke l-argument tagħkom ħanejdilkom dan. Il-kampjonati domestiċi li huma dawk li jibqgħu jiġu li n-nies jibqgħu jiftakru. Dawk li bir-rispett kollu jirbħu b'mod regolari Inter, Bayern, Milan, Barcellona, Real Madrid jew Juventus, jew dawk il-kampjonati illi jirbħu il-Verona, il-Leicester City, il-Kaiserslautern fil-Ġermanja, l-Athletic Bilbao fil-Spanja. Dortmund. Eżattament, il-Dortmund is-solma nistgħu ngħidu hekk fil-Ġermanja. Il-Bayern saru ma jibis biex nsemmi dawk it-timijiet li verament ikunu one-off scorat. Jiena. Ma dik tkun ġili pereżempju jinsertaw pereżempju l-Milan is-sena l-oħra. Effettivament ma kellhom skwadra li jirbħu Serja A. Però tant huma kienu tim above average kostanti fil-performances. U t-timijiet aħjar minnhom ma kellhom ħafna off days. U dik li tam trebħek lik bħalma rebħu l-Leicester. Jien ma nemmix il-Leicester kienu aħjar mill-Liverpool, United, Chelsea u Arsenal, però tant fallew it-timijiet l-oħra logħbiet faċli u l-Leicester baqgħu jirbħu l-punti. Li finalment kien ħaqhom. Lik ma jintrabaħx f'logħba li tirbaħ sabab xejn. Aħjar tirbaħ illi kollu wieħed xejn bil-ħniena milli tirbaħ erba' logħbiet sabab xejn u mbagħad titlef ma tlieta tisfel war xulxin. Il-kampjonat dejjem jirrifletti l-aħjar tim matul dak l-istaġun. Da mhux knockout, ġitek logħba ħażina u lajt. Kampjonat huwa riflessjoni ta' x'għamilt minn Awwissu sa Mejju. U dem ikun l-aħjar tim, ġifieri Leicester, Milan, Jiena l-Milan ma nsemmihomx. Borussia Dortmund, Kaiserslautern, dak kollha rriflettaw li matul staġun kienu tajbin. Kolla tippermettili għamilha ma semmejthomx xi kollu tim illi rebaħ il-kampjonat għal diversi drabi. Iwa naf imma fi żmien fejn tidħol il-futbol Taljan u semmejna l-lik tal-Leicester u jiena wkoll lik simili konna tiftakru żgur dan il-kampjonat. Miguel naħseb u naqri żgħar żgur li mhux se jiftakar dan il-lik semmi il-lik tal-Leicester nħobb niparagu naħma l-kampjonat li rebħu l-Verona. Verona, fejn l-istess ħaġa kienet, kellek l-Juventus tal-Vari Paolo Rossi, Cabrini, Gentile, l-Inter, Baldobelli u Rumenige, ir-Roma ta' Falcao u Pruzzoli kienu l-favoriti, xġara bdew ifallu l-punti, il-Verona baqgħu itellaw il-punti, itellaw u spiċċaw ħadu li kuma u t-Torino spiċċaw it-tieni kienu dak l-istaġun korra tiftakru sew. Eżatt, niftakru kemm mill-xifen tas-Serja, però dak iż-żmien l-unika futbol li konna nsegwu, noqogħdu nistennew il-ħatwallu f'sinar biex kif jissejra Serja naraw 90 minuto biex naraw il-gows. Għal dak kellna aċċess dak iż-żmien. Però irridu nifhmu li anki f'dak il-livell il-plejers mhumiex magna xell tiswitch u tfejn tiswitch. Jekk taqbad ġeja ħażina mhijiex weekend ħażin u weekend tajjeb, jekk tidħol f'ċertu ċirku ta' negattività fl-iskwadra ħajjibqa' għaddej. Taf tiġik logħba li l-star players tiegħek kollha jkunu on the day u tirbaħ logħba 5 b'xejn, però jekk fit-training matul il-ġimgħa ma jkunx hemm il-konċentrazzjoni u adatta taf tiġi logħba wara fil-weekend tilab mat-tim li qiegħed l-aħħar u tfalli l-punti. Għalhekk kampjonat dejjem jirbħu l-aħjar tim matul dak l-istaġun għax jirrifletti 36 logħba mhux
knockout jista' jirbaħ tim kombinazzjoni, ġitu logħba tajba ġi draw u rebaħ bil-penalties. Ta' wara Skurija ddefenda 90 minuta u rebaħ. Dak lak, jew ħanejdu l-hekk, ġitek, però kampjonat ma tista' tevita l-ħadd, tittilab darbtej kontra kulħadd, jiġifieri m'hemm ħadd ma jista' jġib skużi. U fil-fatt nerġa' mmur lura l-futbol tal-passat u fejn jidħlu ċirki negattivi ħammur lura għal Milan 81-82 li bid-diversi stil li kellhom Franco Baresi, Kollovati spiċċaw xorta ġew relegati l-Everton minkejja t-tim li kellhom is-sena l-oħra salvaw b'xara l-Inter stess fid-disajnijiet, jiġifieri. Antonello, ħansemmilek, il-kampjonat tal-Ewropa li rebħu l-Greċja. Ekku. Xi ħadd kien jistenna li l-Greċja ħadd irbaħ il-kampjonat Ewropew. Le. Però uraw ċertu għaqda fit-tim, ċertu determinazzjoni, rebħu lobiet li telgħu attak Skurja u ddefendew 90 minuta, imma it-timijiet tal-istilel, forsi l-logħba ma tawix importanza, ma kienux daqshekk motivati, ma kienux daqshekk konċentrati u dik taf tagħmel differenza. Iżjed messaġġi Nathaniel Gallia lura fl-2006 Real Madrid ukoll beħħew parti mill-TV Rights, imma dak iż-żmien il-medja soċjali ma kienx b'saħħitha daqs illum punt interessanti grazzi lil Nathaniel għaliex ikolli nistqar ukoll li ma kontx konxju tagħha. Kumment oħra minn Mark Xkembri fejn qed jgħidilna għandi kursi ta' timijiet Skoċċiżi, speċjalment ir-Rangers, kif ser morru finali tal-Ewropa League is-sena li għaddiet u issa Champions League fuq ir-Rangers u Celtic diġà tkellimna, jiġifieri kapaċi kif edna ir-Rangers jagħtu l-logħba l kulħadd fi Glasgow fi gruppa forsi Celtic minħabba li għandhom ir-Real Madrid taf tkun naqra ibsa. Imma kif qed ngħidu, min jaf x'jista' jiġri, is-sena li għaddiet xi ħadd basar il-Real Madrid kienet se titlef insejt bħalissa minut tim Max-Xerif. Max-Xerif. Anke l-Inter tilfu max-Xerif? Le, l-Inter draw. L-Inter draw ġabu. Draw ma xorta, I mean. Jiena, per eżempju, niftakar il-Bayern tal-2013 meta ħadu Champions League fil-grupp tilfu ma tim Bulgaru 3-0. Aħna. U ħadd ma kienet jobsol li jistgħu. Ħalli wara l-waqfa saru tim ieħor, wara l-waqfa bej l-aħħar round tal-gruppi u l-lower round tal-round 16. Isom kienu isom ġew tim ieħor il-motivazzjoni li kellhom, però 3-0 ma tim Bulgaru li tibda tgħid ma daw l-istess players li rebħu Champions League. Ekku, fil-fatt, u l-aħħar, marru s biex nitkellmu wkoll dwar l-aħħar grupp illi għandna għallum, huwa wkoll il-grupp D fejn għandna l-Eintracht Frankfurt, għandna it-Tottenham, għandna l-Sporting Lisbona u għandna l-Olympic Marsilja. Għandna ħanna lilek Konrad ħanka xem tim Ġermanis fil-kustjoni, biss ikolli ngħid din id-darba li jekk Antonio Conte ma jgħaddix minn dan il-grupp ma nafx jiena. Jiena kif qed fil-bidu dawet mill-iktar timijiet gruppi bilanċati, it-Tottenham huma ħarir aħjar mill-oħrajn. Però għamlu t-Tottenham qegħdin tarġa' l fuq, it-tliet timijiet l-oħra huma livell wieħed. Naħseb jkun grupp interessanti dak. Jiena żarda ngħid forsi l-Marsilja għandhom xi ħaġa iżjed mill-Eintracht. L-Eintracht tinsix tilfu l-striker prinċipali tagħhom huma mal-Juventus. Sewwa wis, Miguel, l-aħħar kumment minn għandek jekk jogħġbok fuq dan il-grupp? Nemmen li huwa grupp bilanċjat bħal ħafna oħra. U t-Tottenham għandek huwa għandek tim li huwa dak it-tip livell aħjar minn ħafna mill-timijiet l-oħra, però mbagħad għandek il-ġlieda għal tieni post.
Mela, grazzi u koll lil-Konrad u lil-Miguel tal-lejla ħadu ħsib illi jattendu għal dan il-program. Grazzi u koll l-sponsors tagħna illi huma Beauty Wisdom, Game Breaker, Kicks Boutique Gym u The Barber Room. Il-ġimgħa d-dieħla il-program Botta u Risposta qiegħed jippjana li jagħmel program fuq il-BOV Challenge li kien se jibda fit-tmiem il-ġimgħa. Nisperaw illi ikollna wkoll respons mill-clubs illi sejrin nistiednu. Nfakkarkom bħalmet il-ġimgħa li għaddiet illi dawn huma platforms li forsi mhumiex bħal platforms televiżivi jew radiofoniċi imma jagħtu l-opportunità lil dak li jkun ukoll isemma leħnu. Mill-bqija jekk forsi tħaltu sa taraw il-programm nfakkarkom illi minna ftit ieħor dan se jkun disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna illi nħeġġitkom titħlu tagħmlu subscribe biex ma titilfu ebda mill-kontenut li jkollna, il-programmi kollha bejn l-intervista, il-programm bl-isem passat tiegħu u il-programm tal-lejla, l-istessera tal-lum Botta u Risposta, ir-reazzjonijiet ta' wara l-logħob, issa wkoll għandna il-reazzjonijiet ta' diversi timijiet u klieq tal-Formula wieħed, jiġifieri hemm ħafna kontenut illi mhux ta' min jitlef fuq il-YouTube page tagħna il-Kamra Sportiva. L-appuntament tagħna magħkom issa huwa l-għada filgħaxija fejn għall-ħabta tal-11 nerġa' nidħol fl-azzjoni jiena bil-analiżi tal-logħba Lazio Inter u mbagħad il-ħadd għall-ħabta tal-5:30 ser ikollna prattikament l-isbaħ sija fejn fija ser nisimgħu lil Mark Schembri jkellimna fuq Juventus Roma, Clayton Zannit iċ-ċomba jidħol jgħid tiegħu fuq Milan Bologna u mbagħad nerġa' nidħol jiena biex ngħaddi r-reazzjoni tiegħi fuq il-Grand Prix tal-Belġju illi ser ikun fit il-ġimgħa fi Spa-Francorchamps daqstant il-ġimgħa ukoll il-Formula wieħed tirritorna bil-kbir fuq il-paġna ta' Facebook tagħna. Ħaġa żgħira qabel tagħlaq, grazzi tal-istedina, prosit tal-inizjattiva, programm interessanti u mimli tidher li qed tipprepara għandna esperjenza ta' min jipprepara programmi tal-daw, tidher li preparajt tajjeb ħafna, ġifieri prosit keep up the good work. Sfortunatament, is-sena fiċ-Champions League id-Deni mhux ħajibda man knockout stages, ħajibda mill-ewwel logħba tal-gruppi. U naħseb intom it-tnejn intom ukoll hekk ħajibda. Kif ġara s-sena l-oħra. Is-sena ma kellix Deni, għax il-Barcellona kienu tim ieħor. Dis-sena differenti. Le, fimni, jiena Konrad, napprezza wkoll li dan il-komment li qed tgħaddi li anke fid-daw tal-fatt ukoll tal-esperjenza li għandek f'diversi programmi. Nixtieq ukoll nieħu l-okkażjoni biex nestendi l-grazzi tiegħi il-backroom staff kollu tal-Kamra Sportiva, Mark Schembri, l-assistent tal-produzzjoni u anke wkoll il-komplement tat-tim tagħna, il-korrespondenti Dejzil Tabone u Wayne Mikallef u James Side li ta' kull jum. Bro, se tax normalment ħadd ma jsemmi, ħadd ma jidru dawk jagħmlu l-iktar xogħol u ħadd ma jkun jagħmluhom. Jagħmlu eżattament imma wkoll ftit kontribut li għaddu huwa kontribut utli biex anki din il-paġna tkompli tikber u nkomplu wkoll intellaw id-diversi kontenut tista' ta' kull jum għax issa ovvjament il-fatt li se jiżdiedu x-xandiriet ukoll kważi kull jum se jibda jkollna live, daqqa jiena, daqqa Clayton, daqqa Wayne, daqqa Mark, voldiri serħu raskom minn daqshekk. Jiena minn ħatijaj ma tfadal li xejn iżjed xi nżid għallejla. Nerġa' nirringrazzjakom mill-ġdid tal-li ħadtu sem intom fil-programm u l-panel. Grazzi inti, l-gostana kien. Il-panel illi kellna l-lejla sakemm nerġgħu niltaqgħu għada għal Lazio Inter l-analiżi. Antonello Bella dikum il-kumplament tas-serata Lejli tajjeb. u ħsieb. Botta u risposta ġim wassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker, Kicks Boutique Gym u The Barber Room.